Mhux se nieqfu nkunu it-tarka taż-żgħir għal dan il-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela waqt Masreli organizzat mill-Partit Laburista feluq il-5 snin minn meta sar mexxej Laburista. Hawn il-Prim Ministru tkellem dwar kif pajjiżna għandu ekonomija b'saħħitha u l-Gvern qed iqassam il-ġid bl-ekonomija tikber bi kważi 6 darbit aktar minn dak fl-Unjoni Ewropea. Spjega kif fi żmien il-pandemija l-Oppożizzjoni Nazzjonalista kienet aktar medija bil-ġlied intern tant li tkeċċa l-kap. Għalli kieku kien għal ħadd ieħor illum qed nitkellmu fuq staġnar ekonomiku hekk kif ħadnu l-austerità. Jistgħu jippruvaw waqfuna kemm iridu, jistgħu jużaw liema forzi oskuri joħolmu bihom, imma sakemm tibqa' tħabbat qalbna mhux se nieqfu nkunu it-tarka taż-żgħir, il-vuċi tal-batut u s-saħħa ta' dawk li jħobbu lil pajjiżna. Il-Prim Ministru qal il-Gvern ra li jkun hawn l-indipendenza fl-istituzzjonijiet u riformi f'setturi varji tal-pajjiż. Spjega kif il-Gvern ressaq għall-konsultazzjoni pubblika għal Malta Labour Migration Policy li se tindirizza l-kwistjoni tal-ħaddiema minn pajjiżi terzi. Mhux bil-populiżmu iżda b'32 proposta. Viżjoni ċara fejn il-ħaddiema minn pajjiżi terzi jiġu, fejn hemm bżonn biss. Għal fejn m'hemm bżonn ma jiġux u l-abbużi mhux se jiġu tollerati. Semma wkoll il-Viżjoni Malta 2050 li hija importanti biex Malta tibqa' l-aqwa fl-Ewropa, jinkisbu l-miri diġitali u ambjentali u biex ikollna Malta isbaħ. Dwar Għawdex Dr. Abela qal il-ġid nazzjonali ras ar-ras f'Għawdex kiber aktar milli kien kiber f'5 snin ta' amministrazzjoni nazzjonalista. Spjega kif Għawdex se jservi ta' mudell ta' żvilupp ekonomiku u ta' bażi għal dak li se jsir f'Malta. Il-Prim Ministru temm jgħid li l-Partit Laburista jibqa' rebbieħ għax dejjem se jibqa' jiġġedded u joffri tama ta' futur aqwa. Għalli fl-għaqda hemm is-saħħa għal Għawdex u Malta, filwaqt li appella lil Maltin u l-Għawċin biex jibqgħu miegħu biex pajjiżna jilħaq prosperità ġdida. Dal-partit jibqa' rebbieħ għax dejjem se jibqa' jiġġedded u joffri tama ta' futur aħjar flimkien b'saħħitna il-qudiem fl-għaqda hemm is-saħħa għal Għawdex u Malta tagħna, għall-familji, il-ħaddiema, iż-żgħażagħ, il-pensjonanti, in-negozji. Grazzi minn qalbi tal-appoġġ li dejjem tajtuni. Bikom miegħi elibna kull sfida u wettaqna ħafna flimkien. Fadlilna ħafna aktar x'niksbu flimkien għal Malta pajjiżna. Nemmen fikom fl-Għawċin u fil-Maltin kollha ibqgħu miegħi ħalli pajjiżna jilħaq prosperità ġdida biex naslu għal pajjiż ta' kwalità biex inġeddu Malta pajjiżna. Grazzi.